Il-ħadd filgħodu infettħu għat-traffiku triq il-Kunsill tal-Ewropa f'Ħalluqa flimkien mal-flyover li minn Ħalluqa tieħdok lejn l-ajruport. Dan wara l-Aġenzija Infrastructure Malta tat l-aħħar saf ta' asfalt f'dawn it-toroq. Wan jiskellem mad-Direttur Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta il-Perit Rejfil Abdilla li spjega li f'dawn l-aħħar ġranet l-Aġenzija kienet qed taħdem ħdejn ir-roundabout taħdej triq Garibaldi, jiġifieri triq il-Kunsill tal-Ewropa fid-direzzjoni lejn Ħalluqa u lejn l-ajruport. Dan l-aħħar ġranet konna qed naħdmu fuq it-triq li twaslek minn roundabout ta' fuq Garibaldi, jiġifieri triq il-Kunsill tal-Ewropa direzzjoni lejn Ħalluqa u lejn l-ajruport. Issa li ftaħna din it-triq il-rotta li kien hemm temporanja li kienet tieħdok ar-roundabout tal-airport tintuża biss biex tieħdok lejn il-Gudja. Għalli dan ifisser li żewġ flyovers fil-proġetti fid-daħla ta' Ħalluqa u dik ħdej l-ajruport issa jinsabu miftuħa. Il-Perit Abdilla spjega il-pass li jmiss f'dan il-proġett. Pass li jmissu li għall-aħħar ta' Ġunju l-bidu ta' Lulju nerġgħu naqdu man-naħa ta' Ħarqormi ġi l-proġett tal-Junction ta' Ħalluqa. Bħalissa ma tistax taqsam dritt lejn Ħarqormi u qed ikollhom il-sewwieqa jużaw rotot alternattivi. Fosthom tas-Sejba li nfetħet ftit tal-ġranet ilu, forsi ġimgħa u nofs ilu, kif ukoll jibqgħu sejrin lejn il-Marsa biex imbagħad jaqbdu rotta lejn Ħarqormi minn hemmhekk.